L-istħarriġ jesplora l-perċezzjonijiet tal-Maltin u Lawċin dwar l-immigranti u r-refuġjati. 58% tal-Maltin u Lawċin ma jaqblux li l-kulturi differenti li jġibu magħhom l-immigranti jagħmlu minn pajjiżna post aktar attrajenti. Fl-istess ħin 59% qalu li l-immigranti li jaslu f'Malta għandhom jibdlu l-mod kif jgħixu biex isiru jixbħu liċ-ċittadini Maltin. 64% jaqblu li huma ftit il-Maltin u Lawċin li lesti jaċċettaw kulturi differenti. Maġġoranza assoluta taqbel li l-immigranti u r-refuġjati ma jiġux trattati b'mod ġust meta jiġu biex ifittxu impjieg jew akkomodazzjoni u li hemm bżonn ta' programm speċjali biex jaddattaw irwieħhom għal pajjiżna. Nofs il-Maltin u Lawċin jemmnu li qed ikun hemm ħafna immigranti u refuġjati li qed imorru lejn il-lokalità tagħhom, waqt li 4 minn kull 10 jemmnu li l-lokalità tagħhom qed tkun medda minn livelli għolja ta' immigrazzjoni. L-ikbar inkwiet dwar l-immigrazzjoni jeżisti fin-naħa t'isfel ta' Malta, fejn hemm konċentrazzjoni ta' ċentri miftuħa u ta' ċentri ta' detenzjoni. Ma' 70% tar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta jemmnu li l-lokalità tagħhom qed tkun medda minn livell għoli ta' immigrazzjoni. Dan l-inkwiet huwa fl-aktar livelli baxx fost Lawċin. Terz tal-Maltin u Lawċin jemmnu li l-immigranti jistgħu jagħtu kontribut lis-soċjetà Maltija billi jaħdmu legalment, waqt li wieħed minn kull 5 huma mħassba li minħabba d-daqq żgħir tiegħu pajjiżna għandu problemi biex jilqa' lill-immigranti. Jirriżulta li tħassib dwar l-immigrazzjoni jiżdied iktar ma' persuna tavvanza fl-età.